Ir-restawrat setta 10 razzi bħala parti mill-proġett ta' restawr tal-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt li qed isir b'investiment għal fuq minn 40 miljun euro. Kien fl-1708 li l-Gran Mastru Ramon Perelios ikkummissjona l-arazzi bħala rigal għal patrimonju tal-Kavallieri ta' San Ġwan f'Malta. Xtaq li l-arazzi jkunu simili għal dawk fil-Palazzi Rjali ta' Versailles. Ix-xeni tal-arazzi huma msejsa fuq tpinġiet magħmula mill-artisti Albert Eckhout u Franz Post li għattaw snin jivvjaġġaw madwar l-Afrika u l-Amerika t'isfel. Dan huwa l-unika set komplut li għadu jeżisti fid-dinja. L-oħrajn nafu bihom kollha ġew sparpaljati, misruqa, mitlufa. Dan huwa l-unika wieħed li fadal fid-dinja mhux biss, imma huwa l-unika wieħed li għadu fil-post li ġie maħluq għalih. Kien propju bħal da żmien sentejn li l-10 arazzi kbar u 6 oħra żgħar tniżlu minn posthom għall-ewwel darba biex jibda l-proċess twil ta' tindif u restawr. Il-kap uffiċjal tal-operat ta' Heritage Malta, Kenneth Gambin, spjega li għal din il-biċċa xogħol delikata ntażet kumpanija tal-ogħla reputazzjoni fil-Belġju. Ħasil għal darba tnejn tlieta kultant anke 6-7 darbiet sakemm tnatfu sew, u mbagħad paċenzja kbira l-konservaturi speċjalisti iduru ċentimetru b'ċentimetru ħalli l-ewwel qed iqabdu l-kuluri. Mbagħad iħejtu jinżġu biċċa biċċa kull fejn kien meħtieġ sakemm beda jingħalaq il-proċess waħda waħda u l-arazzi reġgħu mbagħad tgeżru lura u qabdu l-vjaġġ lura lejn Malta fejn reġgħu ġew spakkjati u mdengla din id-darba fuq sistema ġdida li tifranka lilna imma fuq kollox anke lilhom ħafna strapazz meta jiddendlew jitniżlu. Ġiet irrestawrata wkoll is-sala tal-arazzi magħrufa bħala s-sala tal-Kunsill fejn kienu jittieħdu d-deċiżjonijiet dwar l-amministrazzjoni tal-Gżejjer Maltin fi żmien il-Kavallieri. Din żammet l-istess funzjoni taħt l-Imperu Ingliż u anki wara l-indipendenza propju sal-1976. Ir-restawr ta' din is-sala sar mill-qiegħ u kien jinkludi r-restawr tal-pitturi li jinsabu mdendla fuq l-arazzi. Saru wkoll interventi ta' konservazzjoni fuq is-saqaf tal-injam li huwa l-uniku wieħed fil-palazz li għadu fl-istat oriġinali. Saru wkoll restawr tal-aperturi u nħadmet zoklatura l taħt l-arazzi. Saret ukoll sistema ta' dawl li tixelbis l-arazzi u l-pitturi b'livelli adattati għal konservazzjoni. F'diskors fl-ċellira tal-palazz, il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, Noel Zammit, għalli l-impenn ta' Heritage Malta u li mhux biss tħares il-patrimonju imma tinterpretaħ b'mod li żommu relevanti għal ġenerazzjonijiet il-ġodda. F'messaġġ awdjoviżiv, iċ-ċermen ta' Heritage Malta, Mario Kutajjar, għalli meta nippreservaw mhux qed nagħtu biss oxra lil ta' warajna, imma nkunu qed nuru rispett lejn l-modi u lejn l-esperjenzi ta' poplu u dak li sawru. L-inaugurazzjoni saret taħt il-patroċinju tal-President Miriam Spiteri de Bono li qalet li għandna nkunu kburin li anki dawk ta' qabilna għarfu jikkonservaw dan il-patrimonju u għad mirtana li nkomplu nikkonservawh. Irringrazzjat fisem il-poplu lil Heritage Malta, il-konservaturi u dawn kollha li bl-impenn tagħhom twettaq ir-restawr. Intant fl-ewwel indirizz tiegħu bħala Ministru għall-Kultura, il-Ministru Melkin Pola Ġużgalja qal il-Gvern wera impensji għal dan ir-restawr, mhux biss billi tal-fondi, imma wkoll billi rali jiġu konservati mill-aqwa nies fis-settur. Id-dokumentarju nisġet iż-żmien l-arazzi tal-palazz se jxandar fuq TVN Plus nhar il-ġimgħa 3 ta' Lulju fis-6:15 ta' filgħaxija. Ta' kontinent imbeda min il-jum fanti u